b'investiment ta' aktar minn 4 miljun euro sar xolta tisbih fid-dar tal-anzjani Villa Messina fir-Rabat. Dar tal-anzjani li titmexxa mill-kumpanija Care Malta u hija waħda mid-djar li l-gvern jixtri s-sodod minn għandha sabiex id-dipartiment tal-kura tal-anzjani ikun jista' jirreferi anzjani fiha. L-investiment wassal biex id-dar minn 170 resident se tkun tista' tilqa' fiha sa 218 l-anzjan. Bħalissa f'Villa Messina hemm 200 persuna. 145 anzjan qegħdin jokkupaw sodot li nxtraw mill-gvern, fil-waqt li 56 resident huma residenti privati. Fl-inawgurazzjoni ta' Villa Messina, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li huwa sodisfatt bl-investiment li sar f'din id-dar li topera b'sistema ta' sħubija mal-privat. Fisser kif il-gvern jara l-investitur privat importanti biex titnaqqas il-lista ta' stennija. Fl-2013 kien hemm 2000 anzjan jistennew biex jitlu f'dar tal-anzjani. Illum fil-lista ta' stennija hemm 1600 anzjan, 100 minnhom huma qjusa bħala każi urġenti, fil-waqt li 400 minnhom jinsabu f'qagħda li ma jistgħux ifendu għal rashom. Madankollu l-Prim Ministru tenna l-impenn tal-gvern li jkompli investi f'aktar sodod tal-anzjani. Hawn semma kif meta jkunu lesti x-xogħlijiet f'San Vinċenz de Paul ser ikun hemm żieda ulterjuri ta' 150 sodd oħra, bil-gvern żied is-sodod mill-2013 l-hawn b'720 sodda. Ekonomija tajba tippermettilna nollu l-pensjonijiet kif għamilna, sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat, fil-waqt li tkellem dwar miżuri oħrajn fosthom il-miżura li l-gvern jissussidja sa massimu ta' 5200 euro il-paga tal-Living Cares. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-qasam tal-persuni b'diżabilità. Fisser kif wara s-sem tal-privat fid-djar tal-anzjani kien suċċess, il-gvern irid iħares għall-ftehim siemli mal-privat fejn jidħol is-servizz li jingħata lill-persuni b'diżabilità. Bil-kap eżekuttiv ta' Care Malta, Natalie Briffa Farrugia, qalet li Care Malta hija interessata li tkompli taħdem mal-gvern anki fil-qasam tal-persuni b'diżabilità. Hija faħret l-impenn tal-gvern li fetaħ 10 djar residenzjali fil-komunità għal persuni b'diżabilità. Illum Care Malta għandha kumpanija sussidjarja tagħha li isimha Hila, aħna diġà neżistu nagħtu servizz ta' respite, imma għandna xewqa kbira li nkomplu nipparteċipaw fil-public-private partnership ma' l-gvern biex bekk inkomplu nistgħu nwasslu s-servizz tagħna lill-iżjed u iżjed nies biex inkomplu ngħinu lill-familji u l-persuni li għandhom bżonn lajnuna li għandhom kundizzjoni differenti u dak kollu li d-diżabilità ġib magħha. Il-Prim Ministru Joseph Muscat għamel referenza għal studju professjonali li sar fi 8 djar differenti fejn sab li l-maġġoranza tal-anzjani kienu sodisfatti bl-assistenza li ngħataw fi djar tal-anzjani. Studju importanti li jgħin li l-gvern juhu deċiżjonijiet, mhux fuq dak li jgħidu l-esperti, iżda ta' dak li jgħidu l-anzjani infushom. Il-Prim Ministru kellu kliem pożittiv ukoll għall-Akkademja ta' Care Malta biex tħarreġ nies fil-qasam tal-kura tal-anzjani. Care Malta li tħaddem il-fruħ 700 minnhom ikunu nisa. Iżdissa Care Malta staħdem fuq proġett ġdid b'isem ta' iCare fejn ħaddiema se jkomplu jitħarġu biex joffru servizz ta' kwalità lill-anzjani residenti.